dawn huma miżuri tajbin għaliex waħda mill-mezzi li għandna li nistgħu nżidu jew innaqsu iktar milli nżidu id-dipendenza fuq il-ħaddiema barranin huwa li nżidu l-parteċipazzjoni ta' nies li jkunu waslu għall-età tar-ritirar. X'hemmhekk għandek ħafna nies b'esperjenza, għandek ħafna nies bi kwalifiċi u ħafna minnhom lesti illi jibqgħu jikkontribwixxu għal post tax-xogħol. Allura daw l-inċentivi żgur li huma pożittivi u naħseb għandhom għallu impatt pożittiv. Meta wieħed iqis illi kieku ma kienx hemm daw sussidju, l-inflazzjoni kienet tisplodi għax aħna ngħidu l-prezzijiet tal-ikel illi huma iktar mill-leverage, però kieku ma kienx hemm is-sussidji tal-enerġija, il-prezzijiet kienu jaraw ħafna iktar u l-kola, pereżempju, li kien ikollu jħallas minn ħaddiem kienet titla' xi 25 euro fil-ġimgħa. Allura kif inhi diġà għolja ħafna l-kola u ħafna kumpaniji huma mħassba dwarha għax għandek kważi 13 euro u mbagħad għandek aġġustamenti tal-minimum wage imma dak mhuwiex gravi daqshekk. Imma li jkollok imbagħad cost of living għolja ħafna, żgur illi ħadd istimula inflazzjoni fis-sena ta' wara u nittamaw li da ma jiġrix għax għalkemm hemm is-sussidji tal-enerġija xorta ħarġet kola li hija relattivament għolja fil-fatt ma niftakarx sena jiena li qatt kienet għolja daqshekk. Allura rridu naraw l-impatt illi din ikolla issa jkollha minn nfisha fuq il-prezzijiet li hu żgur kieku ma kienx hemm is-sussidji il-kola u l-inflazzjoni kienet tkun ħafna iktar. L-istipendi dejjem kienu inċentiv tajjeb biex ħafna nies ikomplu jistudjaw. Malta għandna vantaġġ fuq ħafna pajjiżi oħrajn li l-università hija b'xejn. Mhux tal-li hija b'xejn imma l-istudent ukoll jirċievi stipendju u din ilha skema li ilha għal snin twal. U li tajjeb illi tiġi sostnuta. Issa jidher però li ħajkun hemm iktar diskriminazzjoni bej korsijiet biex ikollok studenti li jitħajru jieħdu karrieri illi jirriflettu iktar dak li għandu bżonn il-pajjiż.